Mara Awċija ta' 92 sena hija l-ewwel vittma tal-coronavirus f'pajjiżna. L-aħbarijiet mhumiex sbieħ, ġurnata fej b'soba, bdieqa, b'afsa ta' qalb ikolli nirrapporta illi għandna persuna mara ta' 92 sena, Mara Awċija, illi ftit tal-minuti ilu, madwar siegħa u 3/4 ilu, ħallietna b'kondizzjoni numru ta' kondizzjonijiet imma it-testjat pożittiva għal COVID-19, it-testjat pożittiva għal coronavirus. Din l-anzjana mietet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal ħabta ta' 6 ta' filgħaxija. Din hija ġurnata ta' dieqa għalina kollha, it-tim kollu x'inċvejt l-aħbar llejla dwar dan il-mewt avolja konna nafu li din is-sinjura kienet qiegħda diġà fi stat ħażin xorta ħassejnija. Fost dawk li estendew il-kondoljanzi tagħhom kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija illi b'mod personali u fisem il-Partit Nazzjonalista esprima niket tal-aħbar tal-mewt marbuta mal-COVID-19. Meta ndirizza lil media l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne qal li Malta mhix differenti mill-pajjiżi l-oħra u anke aħna se jkollna dawn it-tip ta' xenarji fejn ikollna mwiet. Fearne uża din l-okkażjoni biex iwassal messaġġ qawwi lin-nies, appell biex il-pubbliku jappoġġja lis-servizzi tas-saħħa u speċjalment fil-weekend tal-Għid il-Kbir nevitaw li noħorġu mid-dar. Mhux biss barra t-triq fil-pjazzett u fil-widien u fil-ġonna kif jiġri, imma anke ġo djarna. Dawk l-ettijiem tal-għid ejja noqogħdu attenti li ma ninġabrux fi gruppi kbar, naf li tradizzjonalment dan huwa żmien ta' hekk, din is-sena naqbżuha, nagħmluha s-sena d-dieħla tasal ukoll. Intant il-każijiet f'Malta fl-aħħar 24 siegħa żdiedu b'6 biex bekk fi 3 ijiem dawk pożittivi żdiedu b'72 għal total ta' 299. Tarbija ta' xarja fost dawk li instabu pożittivi għal COVID-19, it-tarbija li hu tifel żviluppat sintomi ta' sola u tuħta nifs. Trabi oħra fl-istess sala ma ġewx infettati kif ikkonfermat aktar kmieni matul il-ġurnata l-Professur Charmaine Gawci. Għaddejjin bil-contact tracing kemm tal-membri tal-familja kif ukoll tal-istaff u tajjeb ngħidu l issa ma kienx hemm iktar każijiet ta' babies oħra mill-istess sala fejn hemm dan il-baby, però qegħdin nagħmlu t-testijiet u l-investigazzjoni tagħna. Charmaine Gawci qalet li dwar kull każ li qed jiżviluppa fuq post ta' xogħol dejjem qed isir risk assessment. Ikkonfermat li kien hemm supermarket ieħor fejn żviluppa każ pożittiv iżda il-klijenti ma kinux esposti.